Mario Zerafa u anzjan li jiftakar il-White Rocks u żoni oħra f'Pembroke fidejn l-Ingliżi. Niftakar li ħafna żmien f'Ċkuniti kont immur hemmhekk u konna nitolbu permess biex ngħaddu lis-soldati biex ikunu jtuna aċċess biex nimxu hemmhekk u ġieli kien ikun hemm min jaċċetta u ħafna drabi ma kinux iħalluna. Dan ir-rakkont huwa fost numru ta' stejjer li għadd anzjani għaddew bħala parti minn eżerċizzju ta' konsultazzjoni pubblika dwar il-parks nazzjonali li se jkunu qed isiru f'pajjiżna. Din id-darba b'attenzjoni speċjali fuq il-White Rocks. Nixtieq nara park sabiħ hawnhekk f'din l-erja fejn jinkorpora il-bini li hemm diġà eżistenti f'games rooms fejn it-tfal jistgħu u anke l-adulti jistgħu jużaw ftit ta' games hemmhekk, outdoor games fejn ikun hemm football, tennis, basketball u anki picnic area għal familji. L-idejat ta' Mario Zerafa fost ħafna oħra ta' valur li għaddew l-anzjani sawru l-aħħar laqgħa li saret mill-Ministru Mirjam Dalli u t-tim ta' Project Green bħala parti minn sensiela ta' laqgħat bit-tema Shape Your Space. Fil-fatt suġġeriment ieħor kien dik li l-White Rocks ikun aċċessibbli bit-trasport tal-baħar u li jkun hemm żona dedikata għall-klieb. Il-Ministru Dalli qalet li fl-aħħar ġimgħat Project Green skattat proċess ta' konsultazzjonijiet fejn diversi żgħażagħ, studenti tal-arkitettura u kunsilli lokali kellhom l-opportunità jagħtu l-opinjonijiet u s-suġġerimenti tagħhom fuq dawn il-proġetti ambjentali. Edna mill-ewwel li aħna rridu li dawn ikunu parks minn nies għan-nies li jfisser li rridu nisimgħu l-idejat tan-nies ħalli naraw li jkollna parks nazzjonali li jkunu ddisinjati fuq dak li jixtiequ n-nies. Il-Chief Operations Officer ta' Project Green Beverly Costa qalet li l-Aġenzija temmen li kulħadd għandu jagħti sehmu miż-żgħir sal-kbir. Il-konsultazzjoni pubblika hija miftuħa wkoll fuq parksinmalta.mt.